Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom ilkoll. Din nagħmlu qudiesa ta' ringrazzjament tal-grazzja meqluwa. Llum il-Knisja tagħmel il-festa ta' San Biagio, Isqof Martri fl-Armenja fir-4 seklu. Ejjew nitolbu l-mulej biex aħna l-bieraħ iċċelebrajna u lqajna lil Kristu bħala id-dawl ta' ħajjitna, inkunu issa kapaċi nkunu tassew nies li nagħtu xhieda ta' dak li jilqajna. Il-kelma martri dak hu li tfisser, ma tfissirx wieħed li miet ħal martirju ħadulu ħajtu, qatlulu ħajtu, imma il-kelma martri tfisser xut saħansitra li wasal biex anke ixerred demmu. Imma qabel ma xerred demmek, kull ġurnata trid tkun xut ta' Kristu. U għalhekk b'dawn il-ħsibijiet f'moħħna ejjew ħuti nitolbu maħfra lil Alla. Partikolarment ta' dawk il-mumenti matul il-ġurnata li fihom aħna ma konniex xhieda tal-imħabba tiegħu. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Għati widen mulej għal poplu tiegħek fit-talb li bil-ħerqa qiegħed jagħmillek bil-għajnuna tal-martri San Biagio. Atina ilejna tal-paċi fi żminijietna u għenna fit-triq tal-ħajja ta' dejjem. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ktieb ta' Slatin. David meta wasal biex imut lill-ibnu Salamun għamillu dawn it-twissijiet. Jiena wasalt biex naqbad it-triq li minna jgħaddi kulħadd. Qawwi qalbek u oħroġ ta' raġel. Ħares il-liġi tal-mulej Alla tiegħek. Imxi fit-triqat tiegħu u woqgħod għal-liġijiet, għat-twissijiet, għad-digridi u għall-praċetti li jagħmelu. Hekk kif hemm miktub fil-liġi ta' Musè biex f'kull ma tagħmel u kull fejn iddawwar wiċċek issib ir-risq biex il-mulej iżomm il-weda li jagħmel lili meta qalli. Jekk uliedek iżommu triqthom u jimxu bis-sewwa b'qalbhom kollha u bruħhom kollha ma jonqos ħadd wieħed minn nislek fuq it-tron ta' Iżrael. U David strieħ ma' missirietu u difnuh fil-belt ta' David. Iż-żmien li dam isaltan David fuq Iżrael kien ta' 40 sena. Għal 7 snin saltan f'Hebron u għal 33 sena f'Ġerusalem. Imbagħad Salamun tala fuq it-tron ta' David missieru u s-saltna tiegħu issaħħet sewwa. Il-kelma tal-mulej. Mulej int taħkem fuq kollox. Mulej int taħkem fuq kollox. Imbierek int mulej Alla ta' Iżrael missierna minn dejjem għal dejjem. Mulej int taħkem fuq kollox. Tiegħek mulej il-kobor u l-qawwa, il-ġieħ, is-sebħ u t-tifħir, kull ma hemm fis-sema u fl-art. Mulej int taħkem fuq kollox. Tiegħek is-saltna mulej int kap fuq kulħadd, minnek il-għana u s-sebħ. Mulej, int taħkem fuq kollox. Int taħkem fuq kollox. Fidek il-qawwa u s-saħħa. Fidek is-seta li tkabbar u l-kulħadd tissaħħaħ. Mulej, int taħkem fuq kollox. Alleluja, alleluja, alleluja. Is-saltna ta' Alla waslet jgħid il-mulej indmu u emnu fl-Evanġelju. Alleluja.
Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu sejjaħ l-12 u beda jibgħathom tnejn fil-waqt li tawhom is-seta' fuq l-ispirti ħżiena u wissihom biex ma jieħdu xejn magħhom għat-triq ħlief ħatar, la ħobs, la ħorġa u lanqas flus fi ħżiemhom, imma jilbsu l-qrieq u ma jxiddux żewġ il-biesi. Għalilhom, fejn tidħlu f'xi dar, ibqgħu fija sa ma titilqu minn hemmhekk. U jekk f'xi post ma jilqgħukomx u ma jisimgħukomx, itilqu minn hemm u farfru it-trab minn taħt saqajkom bħala xhieda kontrihom. Ħarġu mela ixxandru biex in-nies jimdmu u keċċew bosta xjaten u dilku ħafna morda biż-żejt u fejquhom. Il-kelma tal-mulej. Il-qari tal-lum iżjes jippreżentalna mill-ewwel x'inhi l-missjoni tal-Knisja. Mibgħuta mhux biex inxandru lilna nfusna, imma inwasslu il-barkiet ta' Alla, inwasslu lil Kristu. Interessanti infatti li il-Vanġelu jispiċċa li dawn ħarġu mela ixandru biex in-nies jindmu, iduru lejn Alla u kienu jkeċċu xjaten u jfejqu lill-morda. Huma l-istess ġesti li jagħmel Ġesu. Jiena u jien teżjes, aħna mibgħutejn biex inxandru u inwasslu l-imħabba ta' Alla lil ħutna. U din eżjes mhijiex il-missjoni tal-qassis, imma hija il-missjoni ta' kull imammet. Interessanti kif fil-Vanġilu dal-lum Ġesu jibgħathom tnejn mhux wieħed waħdu kulħadd tar rasu, imma f'komunità, gruppi żgħar. U jgħidilhom iwissihom biex jieħdu magħhom biss il-bastun u xejn aktar. Il-bastun għaliex? Għaliex il-bastun huwa s-sinjal tal-pellegrin. Ta' min kontinwament miexi. Imbagħad jitlobhom biex ma joqgħodux jaħsbu għall-għejxien tagħhom, jippreokkupaw żejjed. Għaliex? Għax jekk inti miegħek tieħu il-ħobs flok libsa tieħu 2-3, kif ħatimxi? Ħafna drabi dak li qed jiġrilna eżjes fil-mixja tal-fidi tagħna. Għaliex maħniex biżżejjed nafdaw fil-providenza ta' Alla li jgwidana, li jmexxina. Qegħdin intaqlu ħajjitna b'ħafna biżijiet żejda. Il-mulej jitlobna nieħdu biss magħna dak li huwa essenzjali. Ejjew nitolbuh din il-grazzja. Il-grazzja li jatina l-qawwa li nkomplu nimxu warajh. U fl-istess ħin il-grazzja li naqdu il-missjoni li jifdalna, li nwasluh lill-oħrajn b'ġesti ta' imħabba, għax hija l-imħabba li tfejjaq. U tieżies din iċ-ċelebrazzjoni Ewkaristika tiġborna madwar l-istess mejda
bħala awliet il-missier u waħwa fi Kristu. Ejjew nresqu it-talbiet tagħna. Nitolbu sabiex is-saċerdoti tagħna, speċjalment dawk li huma impenjati fil-ħidma tagħhom għall-edukazzjoni tat-tfal u ż-żgħażagħ, sabiex ikunu ġbija ħajja tal-imħabba tiegħek, nitolbu. Nitolbu sabiex pajjiżna ikompli dejjem jikber il-qudiem fit-triq tal-paċi, il-ġustizzja u x-xhieda tal-fidi fik, nitolbu. Sabiex din il-komunità taraf tassew tqiegħed it-tama tagħha fi Kristu u tkompli bil-mixja tagħha warajh, nitolbu. Minn dan is-santwarju għażiż ta' Ummok Marija, nitolbuk mulej tagħti l-għajnuna meħtieġa lil ħutna l-morda, lil dawk li jduru bihom. Għamel li kull familja issir tassew benniena fejn tikber l-imħabba sinċira, nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. U Alla li fl-imħabba tiegħek bla qies tisma' l-krib ta' minnu fqajjer u umli, ġedded u qaddis emilna u wettaq ix-xewqat tajba tagħna bi Kristu Siedna. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa u Alla taħnina bla qies u bierek l-offerti li qegħdin nagħmlulek wettaqna fil-fidi l-istqar San Bjaġġu sat-tixrid ta' demmu bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu lubna il-fuq. Niżżuħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tassew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għaliex San Bjaġġu għall-martirju għall-istqarrija ta' ismek, biex bħal Kristu b'demmu jagħti xhieda tal-emejjel tiegħek tal-għaġeb, meta turi l-qawwa tiegħek fl-aqwa tagħha sewwa sew fejn hemm id-dajjef u ssaħħaħ lil min huwa nieqes mill-ħila biex ikun jista' jixhet għalik bi Kristu Siedna. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nifqu nfaħruk fuq l-art u bla qiegħda intennu lill-kobor tiegħek. Għaddejs, mulej Alla tal-eżerċiti, ismewitu l-art mimlija bil-glorija tiegħek, u sanna fl-ogħla tas-smewijiet,
imbirek minn ġej f'isem il-mulej Osanna fil-oli ta' smewiet. Għaddejs ta' sewint mulej intilajn ta' kull qudusija. Għaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tijek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidina Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mirrajh bati ħal-ħobs radd il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġerad il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-kol, għax dan huwa il-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqal dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidej inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitċokon tagħna nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej, fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri kollha tiegħek. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħen għalina il-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzo Malla Marija ma' San Giusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek alla missier li tista' kollox, flimkien ma' l-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li intej fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritjent kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilina u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi la tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija isliem u l-għaqda li jien trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja.
ħenjen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristi. Nitolbu. Issa li ġeddidna mulej b'dawn il-misteri qaddisa, għamel li nsiru nixbħu lil San Biagġu fil-qawwa tal-għaġeb li wera sal-aħħar
biex jistħoqilna niksbu il-premju tas-sabar fil-ħajja ta' dejjem bi Kristus Jedna. Ngħidu flimkien tliet Ava Marijiet illumna Marija, npoġġu hekk taħt il-ħarsa tagħha il-familji kollha tagħna u l-emigranti, partikolarment il-morda tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.